L-inkjesta tal-Maġistrata Rombuġeja ma eżonerax lill-Ministru Konrad Mizzi u lil Keith Schembri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia qal li l-istess riga tal-Prim Ministru tfisser kundanna l Keith Schembri u Konrad Mizzi. Huwa sostna dan waqt intervista fuq Net FM. Intefqu eluf jekk mhux iktar ta' flejjes minn Bowt il-Poplu biex niċċelebraw il-fatt biss u waħdu illi din il-kumpanija mhijiex tal-Prim Ministru jew tal-familja tiegħu. Allora bl-istess riga, bl-istess kliem tal-Prim Ministru, mhux tiegħi, il-Prim Ministru nnifsu qed jikkundanna b'dawk l-istess kliem il-Keith Schembri u l-Konrad Mizzi għax il-kumpaniji l-oħrajn Hernville u Tilgate huma proprjetà tagħhom. Mela allura jekk tifraħ tiċċelebra tajt li ġejt eżentat, eżonerat li inti m'hemm issa xejn li jżommok milli tirreżenja għax il-kumpanija mhijiex proprjetà tiegħek, bl-istess argument, bl-istess loġika, bl-istess kejl, allura iż-żewġ kumpanija l-oħrajn la huma ta' persuni bħal Konrad Mizzi u Keith Schembri il-Prim Ministru qed jgħidilhom biex jitilqu. Adrian D'Elia kompla li l-fatt li qed ikompli rifjuta milli jgħaddi kopja tal-inkjesta tal-Maġistrat lill-Oppożizzjoni, l-Avukat Ġenerali issa qiegħed jilgħab logħba politika. L-Avukat Ġenerali li issa qed jilgħab ukoll logħba politika. L-Avukat Ġenerali illi fil-modi kellna okkażjoni diversi drabi li nikkritikawh, illi issa qed jieħu sides, illi issa jiddeċiedi illi fidejh kellu dokument importantissimu inkjesta li kulħadd tkellem dwarha, inkjesta illi dwarha pratikament intrebħet jew intilfet fost l-oħrajn elezzjoni ġenerali, dwarha l-Partit Laburista kien ippreparat, kellu okkażjoni għal ġimgħa sħiħa jitkellem, jitħaddet, jagħmel u jieħu deċiżjonijiet rigwardanti dan u l-Partit Nazzjonalista din l-inkjesta m'għandux. Dwar rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea li kkundanna nuqqasijiet sistematiċi tal-FIU dwar il-Bank Pilatus, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-aġir tal-Gvern tikxef sistema ta' gvern totalitarju. Jew ħanużaw riga waħda, jew ħanużaw miżin wieħed, jew ħanużaw kejl wieħed, jew inkella vera tngħidu li d-dinja qed ngħidu hemm barra dan il-Gvern fejn jaqbillu jaċċetta, fejn jogħġbu jażel, fejn ma jaqbillux ma jaċċettax. Dak huwa sintomu ta' gvern totalitarju. Adrian D'Elia refera wkoll għat-twissija tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-implementazzjoni tad-direttiva kontra l-ħasil tal-flus. U wissa li qed nilagħbu man-nar fejn qed nipperikolaw lejxin ta' ħafna biex nipproteġu l-aġir ħażin tal-ftit. Qed nilagħbu man-nar biex nipproteġu il-ftit ta' qrib il-gvern qed nirriskjaw l-għajxin ix-xogħol tal-ħafna. Qed nirriskjaw settur sħiħ illi ilu jinbena tarġa wara tarġa għal 25 sena. Il-gvern fattentat klubi illi l-ftit li għandu madwaru jibqa' jipproteġuhom a kwalunkwe kost, lest illi jarmi li jilab li jirriskja settur illi waħdu jikkontribwixxi għal eluf ta' ħaddiema b'mod dirett. Huwa wissa li jekk il-Kummissjoni Ewropea tasal biex tiftaħ każ il-qorti kontra Malta, dan jista' jwassal biex issir ħsara irreparabbli għar-reputazzjoni ta' pajjiżna.